Is-Sibt li ġej, 27 ta' Mejju, se ssir il-votazzjoni fid-djar tal-Anzjani u kif ukoll il-votazzjoni għal dawk li fit-3 ta' Ġunju se jkunu mseffrin jew rikoverati fi sptar. Il-kap tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista Louis spjega iżjed dwar il-proċess tal-votazzjoni fid-djar tal-Anzjani li issir biss fid-djar li għandhom il-fuq minn 50 resident, rispettivament jekk hux privata tal-Gvern jew tal-Knisja. Dawk ir-residenti l-amministrazzjoni tad-dar tal-anzjani tagħti l-lista tagħhom lill-Kummissjoni li huma residenti hemmhekk, dawk jivvutaw ġewwa dik id-dar tal-anzjani, rispettivament f'liema indirizz huma reġistrati. Madankollu dawk l-anzjani li jivvotaw fid-dar li huma residenti fiha, xorta waħda jivvotaw skont id-distrett li huma reġistrati fih. L-anzjani jkunu qegħdin jivvutaw għad-distrett fejn huma reġistrati. Dik qed intuża dik li ngħidula mixed box, kaxxa mħalta. Ġeneralment l-anzjani huma l-aktar persuni li kollhom bżonn għajnuna waqt il-votazzjoni. Issa votant jista' jindika jgħid jien irid nivvota l-aħmar jew fuq il-Partit Laburista. Jekk jgħid irid nivvota lil Partit Laburista, lej iċ-chairperson jista' jaqralu biss il-kandidati tal-Partit Laburista. U hemmhekk ovvjament il-votant irid jażel liema kandidat ħajjibda biex itieħel wan. U jkompli consecutively fuq in-numri l-oħra, fuq it-2, fuq it-3, fuq il-4. Il-ħamis l-1 ta' Ġunju mbagħad se ssir il-votazzjoni fi sptarijiet ewlenin f'pajjiżna li huma Mater Dei li jinkludi l-Isptar tal-Onkoloġija, Caring Rek, Monte Carmeli u l-Isptar Ġenerali Tawdex. Li sa nhar it-tnejn 29 ta' Mejju ikunu reġistrati pazjenti l-isptar, nhar it-tnejn 29 flaxija ikunu reġistrati pazjenti l-isptar, dawk il-pazjenti ikunu jridu jivvutaw il-ħamis l-1 ta' Ġunju ġewwa l-istess sptar. Dan anke jekk il-pazjent ikun ħareġ mill-isptar wara nhar it-tnejn 29 ta' Mejju, ikun irid imur jivvota l-isptar il-ħamis ta' wara, ġifri fl-1 ta' Ġunju. Dan hekk kif ikun irċieva n-notifika. Intant kull min għandu xi problema bid-dokument tal-vot u jaħseb li mhux ser ikun jista' jitħalla jivvota bih nhar l-elezzjoni, għandu jinnotifika lill-Kummissjoni Elettorali. Irdu jmorru nax-xahar Trade Fairgrounds mit-8 ta' filgħodu sa satej, jew kellha mit-3 ta' nofsinhar sa 8 ta' flaxija, u hemmhekk jiffirmaw dikjarazzjoni li huma ġie distrutt id-dokument tal-vot tagħhom, jew inkella jekk għandhom xi ħsara fid-dokument tal-vot li ma ħsara ġifieri ma tistax taraf x'hemm miktub fuq id-dokument tal-vot, daw ikunu mbagħad jinħarġilhom dokument tal-vot speċjali. Dan japplika wkoll għal dawk il-persuni illi tilfu id-dokument tal-vot tagħhom.